Studios Brown jispekula li dan kien jgħaddi minn taħt l-ħid u jintrabat fuq ir-ras biex il-ħalq tal-mejjed ma jinfetaħx. Il-kelma sudarjon insibuha wkoll mhux f'kuntest ta' tfin. San Luqa kapitlu 17 jużaha fil-parabola tal-10 miniet fejn il-qaddej refa' il-mina fil-maktur u fl-Atti tal-Apostli insibuha fil-plural għall-imkatar li kienu jmissu ma' Pawlu biex il-morda jfiqu. Dan ma kienx mal-faxex imma mitwi u imqiegħed f'post għalih jew imkella imkebbeb f'imkien għalih kif jitraduċija Sajdon. Il-traduzzjoni ta' dawn il-kelmiet tat lokal ħafna diskussjonijiet u interpretazzjonijiet. Il-qofol tal-kwistjoni hija fuq dwar il-pożizzjoni tal-faxex tal-għażel kif rawhom Pietru u d-dixxiplu ieħor meta daħlu fil-qabar. Xi ħud huma tal-fehma li l-ħwejjeġ tal-għażel li raw id-dixxipli kienu fl-ordni bħalma jkunu madwar il-ġisem meta seħħ il-qawmien. Il-ġisem ta' Ġesu għadda minnhom mingħajr ebda disturbazzjoni. F'dan il-każ ir-referenza għal maktub bħala imqiegħed għalih ma tirreferix għax kemm mitwi imma għax ċediet il-forma li kellu madwar ir-ras, qisu fis-sens flattened. Din il-pożizzjoni tkompli ssib argument fit-traduzzjoni tal-kelma Griega meta li ifissruha li minflok ma tfisser ma hawnhekk tfisser bħal u għalhekk il-paragun mal-ħwejjeġ tal-għażel mhuwiex dwar il-lokazzjoni tal-maktur, ġifieri fejn qiegħed il-maktur, imma dwar il-kundizzjoni tiegħu għal fatt li huwa mitwi, rolled up. Mingħajr ma nidħlu f'aktar diskussjonijiet ta' irqaqat li huma unsustainably, il-frażi li tiddeskrivi l-maktur għandha tiftijem li dan kien f'post separat mill-ħwejjeġ tal-għażel fil-qabar stess u mhux barra. Kieku kienu fl-istess post u mill-mistoqsija għala l-Evanġelista jsemmi b'mod partikolari il-post tal-maktur. Barra minn hekk, il-kelma Griega choris illi tfisser apparti għalih tiġi dritt wara il-kelma imma li tippreċedi l-espressjoni kollha imma għalih, jiġifieri qed jirreferi għal maktur u għalhekk qed jifhem lokazzjoni separata. Mitwi u imqiegħed. Il-kelma mitwi fil-Grek tfisser keffen bħal kefnu fl-iżgħar kemm San Luqa u anke San Mattew, 3 darbet kull ma jintuża dan il-verb li jużat dejjem għad keffin. Imbagħad San Ġwan qed jirreferi għal sudarjon mitwi mkebbeb. Ġwanni forsi fehem mitwi b'mod ovali il-forma li kellu madwar ir-ras tal-mejjed. Il-pożizzjoni tal-ħwejjeġ fil-qabar juri li l-ġisem ta' Ġesu ma kienx misruq. L-ordi tal-ħwejjeġ tal-għażel urew li ma kien hemm l-ebda qid ta' bniedem li neħħiet il-ħwejjeġ tad-difna li altrimenti kien jeħtieġ itqattieħ jew it-tixrid fihom. Il-ħwejjeġ tal-għażel kienu għadhom hemm imma l-ġisem ma tneħħiex magħhom. Kieku ġie xi ħadd ineħħi l-ġisem, id-dixxiepli, il-lut, il-ħallelin jew xi ħadd ieħor, ma kinux se joqogħdu jneħħu l-faxex qabel jeħduh jew iħallu l-ħwejjeġ fl-ordni u l-maktur mitwi. Meta kienu jiġu biex jidfnu il-faxex tal-għażel, kienu jindilku biż-żjud u l-fwejjaħ u d-drab tal-għażel kien applikat f'diversi saffi. It-taħlita taż-żjud u l-fwejjaħ kienu bil-mod jinxfu u jwebbes id-drab. U biex teħħi b'mod normali il-ħwejjeġ kien ifisser li trid tqatta'. Id-difna ta' Ġesu saret blaġla u n-nisa ġew il-ħadd filgħodu biex ikomplu dan ir-ritwal. Pietru għalhekk seta' jara li l-ġisem tal-mejjed ma kienx għadu hemm u t-tneħħija tal-ħwejjeġ tad-difna ma kienitx normali, iżda hu kien jifhem bil-mod. Vers 8. Imbagħad id-dixxiplu ieħor kien wasal l-ewwel ħdejn il-qabar daħal ukoll ra u emmen. Wara li Pietru kien daħal fil-qabar, id-dixxiplu ieħor li kien wasal qablu daħal ukoll ra u emmen. Quddiem il-kundizzjoni tal-ħwejjeġ tad-difna bil-kundizzjoni kif deskritti fil-vers 7, l-Evanġelista jiddeskrivi b'żewġ verbi l-azzjoni tad-dixxiplu ieħor il-maħbub, ra u emmen. U hawnhekk il-kelma ra, hawnhekk għandna t-tielet verb għal ra illi huwa ħoraw li ifisser azzjoni kontinwa hawnhekk li tara, tosserva, tinnota, tara bil-perċezzjoni, b'enfasi fuq il-proċess li tara, ikollok esperjenza jew moħħ li taraf. U emmen, il-verb temmen
temmen f'xi ħadd jew f'xi ħaġa. Ġwanni għandu preferenza għal verb temmen iktar milli għandhom fil-fatt ma jużax għalkemm insibuh 243 darba il-nom fit-Testament il-ġdid. Iżda minflok San Ġwan qal biex jitkellem minn xi ħadd jemmen juża il-forma tal-partiċipju tal-verb bl-artiklu, allura jgħid dak li jemmen. Għal Ġwanni li temmen hija aktar minn dispożizzjoni interna passiva u bl-użu tal-verb juri li huwa impenn dinamiku u meta hu segwit bil-prepożizzjoni jew b'oġġett persuna joħorġu aspetti oħra. Hawn fi Ġwanni vers 8 id-dixxiplu ieħor daħal fil-qabar vojt u meta ra l-kundizzjoni tal-ħwejjeġ tal-għażel ra u emmen. L-evidenza tal-qabar vojt waslitu għal intwizzjoni spiritwali biex jaraf u jifhem il-verità tal-qawmien. Dan hu sinifikanti għaliex hu emmen mill-ewwel fil-qawmien qabel ma ra l-Kristu rxoxt, fidi li nibtet mill-evidenza tal-qabar vojt. Xi kummentaturi jiddiskutu x'emmen eżattament id-dixxiplu, jargumentaw li hu sempliċement temmen l-aħbar ta' Marja li ħadu il-ġisem. Imma dan mhuwiex il-każ għaliex il-mod ta' kif l-Evanġelista rrakkonta x-xena, konklużjoni sempliċi bħal din, kienet twassal għal anti-climax, anzi l-perspettiva teoloġika turi li hu emmen li Ġesu qam mill-imwiet. Anke jekk fil-vers 9 jinnota li huma kienu għadhom ma fehmux l-Iskrittura. Il-fidi immedjata tad-dixxiplu l-maħbub tikkontrasta ma' dixxipli oħra u f'dan ir-rakkont ma tissemma ebda reazzjoni minn Pietru. U f'Luqa 24 Pietru kien inizjalment konfuż meta jgħid imma ma rax ħlief faxex u rritorna maġġeb dak li ġara. U dan juri li d-dixxiplu l-maħbub reġa' għadda lil Pietru għax emmen qabel u wkoll aktar tard Tumas talab għal prova fiżika għaliex hu emmen dak li kien għadu ma rax imma bix-xhieda okulari qudiemu. Ma jonqos li naraw hawnhekk il-karatteristika tal-imħabba kemm taħdem f'din l-istorja. Kienet Marija li tħobb tant lil Ġesu l-ewwel li kienet f'dejn il-qabar. Kien id-dixxiplu l-maħbub li Ġesu kien iħobb u li kien iħobb lil Ġesu l-ewwel li jemmen fil-qawmien. L-esperjenza tad-dixxiplu l-maħbub isservi ta' mudell għal min jemmen anke llum u jiserħu fuq ix-xhieda okulari u l-Iskrittura aktar milli tara b'mod fiżiku. Irridu ngħidu wkoll li l-ewwel insara b'mod ġenerali ma jemnux fil-qawmien minħabba il-qabar vojt biss, imma huma raw iltaqgħu ma' Kristu rxoxt. Forsi dan id-dixxiplu l-maħbub kien qisu eċċezzjoni u emmen fuq evidenza storika qabel ma ltaqa' ma' Kristu rxoxt. Vers 9 sa dakinhar kienu għadhom ma fehmux l-Iskrittura li tgħid li kellu jqum mill-imwiet. Hawn fil-vers 9 għandu huma il-plural u applikata għal Pietru id-dixxiplu l-maħbub. Tidher donna diffikultà meta fil-vers 8 kien qed jitkellem mid-dixxiplu l-maħbub biss li sa dan il-mument kien emmen fil-qawmien. Però din id-diffikultà taqa' peress li hawn qed jafferma li sa dan il-mument la Pietru u lanqas id-dixxiplu l-maħbub ma kienu fehmu l-Iskrittura dwar il-qawmien. Kienu għadhom ma fehmux l-Iskrittura, ma fehmux il-verb fil-Grek ifisser tkun taf, tkun marraf ikollok konoxxenza, tifhem, taraf ikollok esperjenza. Hawn fil-vers 9 il-verb ifisser tifhem fis-sens li tifhem it-tifsira, perċezzjoni jew għarfien intwittiv, jiġifieri nara dak li nfisser. U l-kuntest jindika nuqqas ta' din l-intwizzjoni spiritwali f'dan il-mument, jiġifieri li id-dixxipli għalkemm kienu jafu l-Iskrittura imma naqsu milli jifhmu li dawn it-testi ħabbru li Ġesu għandu jirxoxta. Għalkemm insibu min jitraduġi dan il-verb bħala jafu, jiġifieri ma kienux jafu l-Iskrittura, imma ħafna kummentaturi u traduzzjonijiet għandhom ma fehmux l-Iskrittura, kienu jafu bil-kliem tal-Iskrittura, imma kienu għadhom ma fehmuhx il-messaġġ tal-Antik Testament rigward il-qawmien tal-Messija li kellu jqum mill-imwiet. Din il-kelma jeħtieġ għandha sinifikat teoloġiku kbir li turi n-neċessità divina determinat bil-pjan divin u għam tindika li l-qawmien ta' Ġesu mhux biss kien possibbli imma kien parti mill-pjan definittiv ta' Alla għas-salvazzjoni li jqum mill-imwiet. Hawnhekk San Ġwan juża verb
li jfisser tolli tqajjem speċjalment għal qawmien mill-imwiet. U juża verb ieħor ukoll kemm fil-istorja tal-Lażru u anke fl-istorja tal-qawmien ta' Ġesu, għalkemm kważi huma l-istess, imma dawn iż-żewġ verbi li juża fil-Grek forsi għandhom qisu applikazzjoni b'mod distint. Wieħed forsi jirreferi iktar użata għal qawmien u l-ieħor aktar spiss fil-kuntest tal-qawmien tal-aħħar. L-iskrittura li tgħid li kellu jqum mill-imwiet, għal liema skrittura qed jirreferi. Veru li fis-sinottiċi nsibu li Ġesu għamel 3 tħabbiri dwar il-qawmien. L-ewwel tħabbira nsibuha fit-3 sinottiċi, it-tieni tħabbira s-sinottiċi jgħidu li ma fehmux jew sewdu qalbhom, u mbagħad għam it-tielet tħabbira. Ġwanni hawn qed jimplika li kemm biss wara id-deriet ta' Ġesu li huma fehmu l-Iskrittura. L-istess affermazzjoni nsibuha f'kapitlu 2 meta jitkellem dwar it-Tempju, meta jinbagħat qam mill-imwiet id-dixxipli ftakru f'dak li kien qal u għemlu fl-Iskrittura u fil-kliem li kien qal Ġesu. Ukoll f'kapitlu 12 fid-daħla messjanika fejn jgħid li d-dixxipli ma fehmux imma wara li kien igglorifikat ftakru f'dak li nkiteb fuq. U anke f'kapitlu 14 jirreferi għall-Ispirtu Santu li jfakkarhom f'dak li qalilhom. Dan jaqbel ma dak li nsibu f'Luqa 24 fejn jirreferi għal Mosè u il-profeti u anke għas-salmi li tirreferi għall-Iskrittura kollha. U fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura. Wieħed jistaqsi jekk Ġwanni bl-Iskrittura kienx qed jifhem l-Iskrittura kollha. Hekk fl-ewwel ittra l-Korintin kapitlu 15 San Pawl darbtejn jgħid skont l-Iskrittura wara li miet u meta qam. Jew inkella xi testi partikulari fejn il-qawmien ta' Ġesu Messija tidher b'mod ġenerali fosthom. Iżajja 53 u s-Salm 16. Aktar speċifiċi huma Osea kapitlu 6 u Ġona 1-2 għax jissemma t-tielet jum. U aktar minn hekk mhuwiex possibbli li tkun aktar speċifiku. Kemm biss wara li Ġesu kien igglorifikat li d-dixxipli setgħu jiftakru u jifhmu dak li kien qalilhom Ġesu u wkoll jifhmu dak li kienet tgħid l-Iskrittura, jiġifieri s-sinifikat sħiħ tal-profezziji kristoloġiċi tal-Antik Testament. Ħalli nikkonkludu. Il-qawmien ta' Ġesu għandu tifsira importanza kbira. L-ewwel nett huwa misteru ċentrali għal fidi tal-Kristjaneżmu. Tafferma l-identità ta' Ġesu bħala liben Alla u Messija, tikkonferma r-rebħa tiegħu fuq id-dnub u l-mewt u tiggarantixxi l-qawmien fil-futur għal dawk li jemmnu. Dan ifisser li Alla laqa s-sagrifiċċju ta' Kristu li kien suffiċjenti biex ipatti għal maħfra ta' dnubiet, bih ġab rebħa wkoll fuq l-aħħar għadu u l-mewt u hekk kisser il-qawwa tad-dnub fuq l-umanità. Issa li huwa ħaj jassikura l-irwol tiegħu b'mod kontinwu bħala medjatur tal-poplu quddiem Alla il-Missier u joffri lil dawk li jemmnu tama għal ħajja eterna. Kristu kemm il-darba ħabbar il-mewt u l-qawmien tiegħu u dak li ġara wara li hu kien ta' bilħaq dak li kien jgħid u kliemu seta' jiġi afdat u emnut. Il-profezziji tal-Antik Testament ġew imwettqgħu juri li l-kelma tal-Alla għandha l-verità. Mingħajr il-qawmien ta' Ġesu il-fidi kienet tkun firħa kif naqraw fl-ewwel ittra kapitlu 15 l-ittra l-Korintin. Jekk Kristu ma kienx imqajjem, fira l-fidi tagħkom u intom għadkom fid-dnubietkom. Bil-qawmien ta' Kristu seta' jseħħ it-twelid spiritwali ġdid f'dawk li jemmnu u jkollhom ħajja ġdida u jidħlu f'relazzjoni ma' Alla. Bil-qawmien u t-tloħ ta' Kristu fis-sema wassal biex jingħata lilna l-Ispirtu Santu li jagħti lil dawk li jemmnu l-qawwa biex jgħixu ħajja qaddisa u jilqgħuh kontra t-tiġrib. Kristu huwa ħaj ikompli fis-sema l-funzjoni tiegħu ta' assis il-kbir u medjatur għalina. U għal dawk li jemmnu dawn jaraw il-mewt mhux bħala tmiem imma b'tama futura li tkun passaġġ għal ħajja eterna.
Inkantaw flimkien it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek. Tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum, għatina l-lum, għafrilna id-dnubit tagħna, għafrilna id-dnubit tagħna. Bħalma aħna l-kol nafru lil min ħati għalina, la taħanix fl-ebda tiġrim, iżda ħlisna min kull denin. Missierna Il-mulej ma'kom. Iberikkom għala li jista kollox, il-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu. Jesus Christ, you are my life. Alleluia, alleluia. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Alleluia. Tu sei via, sei verità. Tu sei la nostra vita. Camminando insieme a te, vivremo in te per sempre. Jesus Christ, you are my life. Alleluia, alleluia. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Alleluia. Ci raccogli nell'unità, riuniti nell'amore, nella gioia dinanzi a te, cantando a te la gloria. Jesus